ġara prattikalment kien da. Il-driver ħares bix-xikejn bi-speed naqra qawwi, iżjed milli seta' joħroġ, stajt nirraġuna jiena. Għax eżatti kont jiena a couple of meters minn fejn daħal l-impact, forsi 2-3 meters away. X'inda ħareġ bix-xikejn qabad il-ħamrija bir-rota ta' wara. U dallu kontra. Dar kontra kif ġie u talaq skidja letteralment. U baqa diħel b'impatt qawwi fuq wara. Fejn kont qiegħed jien fuq warajja. Ma l-impatt jien rajt persuna se polizzolaru nofs. Miżerjalment kien raġel niftakar biqmis ċel. U raġa niżel u nara rajt ħafna duħħan. Kif għatlek billi kont couple of meters rajt ħalt mal-ewwel biex ngħin u l-ewwel view li rajt kienet tifla mal-art. Kellha ġrieħi kbar f'wiċċa f'rasa. Kien hemm raġel ieħor aħdar aw biflokk aħdar l-istess kellu ġrieħi f'daru u bqajt mixi għal fuq il-korozza fejn il-lendja dar-raġel. Kif wasalt hemmhekk jiena sibt. Rajt lil dar-raġel imdaħħal bejn ġiex korozzi masur. Kien hemm ġiex Toyoti u dar-raġel masur bejniethom. Minn dimit hemm raġel ieħor minn wara u mar biex jgħinu minn wara. Ersaqna fuq il-korozza bdejna nippruvaw niġbed u bdejt ngħajjed biex jiġu n-nies u ġew in-nies nippruvaw jiġbdu għal barra l-korozza x'ma stajniex noħorġu għax kienet masra mal-korozza l-oħra u dak kien bejniethom. X'inġara hekk ġuvni ieħor minn wara bela ħabbat li ma ġiex qal li niżżel il-handbrake u niżżilna l-handbrake u mbuttajni lura. Imma tant kien hemm nies li kien hemm persuna oħra wara kważi konna se ngħaddu minn fuq bil-korozza biex jibni għal barra u niżel. Imma prattikalment x-xjeni li kien hemm qisu kienet war zone, nies kullimkien mal-art dmija daqqiet u ħafna minn dawn l-affarijiet tal-biża' hekk ma toħlomhomx tarahom. L-impatt li tara raġel li tir jinqata' solaru nofsu koll kera. Fimtu mbagħad tara dik id-dmija nislem, nislaw kulħadd jokrob, ma jistgħux iqumu minn mal-art. Kien hemm mara partikolari ġibdet l-attenzjoni wkoll kienet qiegħda b'kokka wiċċa mal-art hekk, kienet libsa bajda. Prattikalment kif mort fuq u għamed di hekk kellha wiċċa mitfi kollu dem, kien laqata xi ħaġa f'wiċċa qisu tar xi ħaġa u laqata f'wiċċa. Żraben kull imkien, kull min kien malqud bil-korozza prattikament induna kienu kollha bla żraben in-nies. Sarulhom minn saqajhom. Xena tal-biża'. Ngħidlek prattikalment ir-raġel rajtu fuq ngħid tirek. Anke l-mara tiegħi ratu ġifieri tirek. Fl-ajru. Idur hekk fit-360 fl-ajru. Ma rajtux fejn kien il-lendja żatti wara skoprejnieh. Wara sibtu rajtu bejn il-korozza u bdejna ngħidu biex noħorġu, bdejt ngħid biex noħroġ. Biex noħorġu il-darraġ għax hu mitluf kien kompletament. Xi niżel ġifieri niżel ġo dira dem, kellu ħafna dem ħireġ.